jienu Stellina se nilqawkom minn fuq Xarabank. Lilna kullim kien nistidna. Wasanna ġewwa ħat-Tarxien u hawnhekk hawn xi ħadd jtgħidilhom xi ħaġa qabel. Ejja, ħanibdew bil-kontra llum ħatibda l-biċċa tax-xogħol. Ara, ħammexxihom. 1, 2, 3. Ħanħabtu l-ewwel kif li se naraw. Ma Stellina żomm ruħek fit. Dan nippruvaw jew. Jiġri. Doq int fidejk. Hello. Hello. Inti qed tgħidli inti stess ta' tiftaħ lek jogħġbok. Ejwa, tħallinx ħafna barra x'il-kesħa. U by the way, qed nisma' Xarabank minn hawn. Hello. Isma, inti taf minn fejn aħna. Iwa rajtek minn fuq miġra. Xarabank, isma' ċitata jaqgħu. Mhix ħossok fortunata. Ekketlu raġel jiena. Saddaħalniju. Mela, jien sa nitlaq u Troj ġej miegħi ta' Mela, u hawnhekk hawn Xarabank qed nara l-Norman vera kbir. Mhux ħanajdlek x'qed tagħmel? Inti x'ismek? Marilyn Balzan. Marilyn, hawn Normina waraħ. Marilyn, all right. Tuħux għata daqstant. Imma mhux pożittiva. Il-verità, ta' spiss jiġu jħabtunna bil-lejl. Xewa tfal jiġru barra. U jitilqu jiġru ma sibu ħadd. Xirrajt li xed imma. Tasla ta' Xarabank illum jistax ikun, ma dam jiġux ta' spiss. Ma nġux ta' Infatti ma nġux ta' spiss, ma billi ħana qegħdu ninduru Malta kollha. Illum minn Malta kollha. Biss lilek Marilyn li nħabtu id-dar tiegħek. Issa laqgħet tara lili. Ejwa, nafu li sejrin. Jiena. Livigno. Prosa, qabel ma tlekina, mela. Issa meta se jkunu qegħdin ġewwa Livigno ovvjament. Ħammek se mmorru ġo post totalment differenti minn hawnhekk, hemm snow, hemm il-cable cars, hemm il-muntanji, da kollu li m'għandniex aħna. Kollox duty free, hemm post fejn tagħmel naqra skiing, naqra shopping, insomma 4 tim tal-ħon. Inti xi ħadd minnkom Taħseb tajba li dejja. ċajta. Issa kull ma trid tagħmel huwa xi ħadd minnkom jażel mistoqsija, A, B jew C. Abe jew ċe. Ma nażlu dej, nażlu l-be. Għal-Balzan. Il-B, Livigno jinsab fl-Italja. Wieħed minn dawn il-pajjiżi jinsab viċin ta' Livigno li mu ir-Russja, l-Indja jew l-Iżvizzera. Svizzera. Wow, għandek xi ħadd ieħor sella Nestiluħek għal-Livigno biss għandna biex ngħinuk. Jekk qed tinkwieta fejn ħadd ippakja, hawnhekk hawn il-bagalja. Għandek bagalja grazzi għal Samsonite biex inti tista' mill-lejla stess tibda taħseb x'ħadd qed fiha. Dak se morru. Bla klim. Kull mardu nagħmlu ħasu għalej dak l-iskrin u flimkien Xarabank, oejo, oejo.